Il-kriżi fis-settur tas-saħħa jar milli qatt ħsibna. Tant li persuna wara l-oħra tikkuntattjaw lin-Net News sabiex jilmentaw bir-raġun dwar l-istennija twila sabiex isiru numru ta' operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei. Bexieren saħansitra jkollhom jistennew ix-xhur jekk mhux is-snin sakemm jingħataw appuntament definittiv. Persuna partikolari li tkellmet magħna qaltilna kif ilha tistenna l-operazzjoni partikolari għal xejn anqas minn 3 snin. Bl-ewwel appuntament jingħatala s-sena l-oħra, għalkemm din l-operazzjoni diġà spiċċat tħassret lid-darbiet. Proċess beda 3 snin ilu kważi 4. Ir-raġel għandu bżonn jagħmel operazzjoni u batu għalih bid-data u kollox ir-riżulta tajjeb tagħna appuntament, morna f'did-data jrid joqgħod sajjem u fis-7 ta' filgħodu jkun id-daycare. Fis-7 ta' filgħodu kon nedem. Issa aħna x'ħin morna id-daycare. Għalluna biex nistennew, għamlu riżultati oħra tal-pressjoni u affarijiet minn dawn. Imbagħad wara ftit jiġifieri qed nitkellmu 7 sigħat hemmhekk nistennew li ħadd ma jkellimna u jtina riżultat ġara u ma ġarax jekk hux ħassir. Nirċievu messaġġ fejn jgħidilna li ġiet prospona għal darb'oħra li m'hemmx biżżejjed nurses u li ma tistax issir l-operazzjoni tagħna dat oħra. Erġajna morna f'did-data, għamilna t-testijiet, erġajna għamilna l-istess. Wara 7 sigħat u nofs nerġgħu jgħidulu jidħol minn għalina li ħassir. Daħluhom u l-profs għallilhom li m'hemmx nurses li tiġi kkanċellata. Din l-operazzjoni bil-wis bżonn juża kif din l-istess persuna ilha 3 snin sħaħ ġewwa, sitwazzjoni li tista' tiġi indirizzata b'operazzjoni sempliċi. Jew ikollok il-flus biżżejjed biex tmur tagħmilha privata, għax hekk huwa l-iskop għax m'hemmx b'min taħdem. Ma nafx tagħmel iktar, inkella toqgħod tistenna, ittertaq qalbek kull darba għax inti m'intix waħdek għandek familja. Qed tifhem tieħu l-lif għal xejn u tistenna hu. Minn xahar għal ieħor, pereżempju, tmur tistenna ma jagħmluhilekx, ituk appuntament ta' xahar id-dieħel pereżempju jew xahar oħra whatever, meta jkun hemm spazju. Inkella tmur privat. Appuntament wara ieħor li kontinwament qed jitħassar fl-aħħar minuta, li jfisser ukoll li t-testijiet li qed isiru spiċċaw isiru għal xejn. Bil-lif jinħela għal xejn, ħlas ta' taxis u problemi sabiex isibu min se joħsib it-tfal. Wara dawn l-affarijiet trid tagħmel it-testijiet jiġifieri dik ġurnata off biex tagħmel it-testijiet għax x'in tidħol taf u x'in toħroġ ma tafx. Plus li inti għandek wara l-operazzjoni tkun muġuħ, jiġifieri sick leave. Trid tara ma ħadd ħalli t-tfal fis-7 ta' filgħodu. Jien għandi tarbija żgħira, jiġifieri nara ma ħalli tarbija żgħira. Qed tifhem mhux inti li tmur tagħmel l-operazzjoni. Hemm ħafna preparattivi qabel wara, tittara d-dar jekk tkunx adattata u tittieħu l-lif intu kollox titqis li tkun muġuħ ma tista' tagħmel xejn għal ftit żmien. Nerġgħu nibdew kull darba. Kull darba nerġgħu nibdew rutina ġdida. Sitwazzjoni li turi kif quddiem dan kollu qed ibagħat il-poplu Maltu Għawxi għaliex l-unika żewġ soluzzjonijiet li jibqgħu huma li jew tmur fi sptar privat jew inkella tibqa' tbati. Dan kollu għaliex il-Gvern ma ħasibx fit-tul u għażel li jarmi 400 miljun euro billi tom lil barranin ta' Vital Stewart minflok investihom fis-saħħa tal-Maltin u l-Għawxin.